Clodetta Bella Baldacchino u Marlene Mizzi ġew maħtura bħala kelliema ewlenin fih dan il-grupp tas-Soċjalisti u Demokratiċi fil-Parlament Ewropew. Bella Baldacchino nħatret kelliem ewlieni għal proposta tal-Unjoni Ewropea dwar id-drittijiet u l-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-baħħara. Din il-proposta tajt li l-baħħara għandhom ikollhom l-istess kundizzjonijiet bħal ta' ħaddiema oħra. Dwar dan, Bella Baldacchino qalet li l-fatt li f'Malta għandna wieħed mill-akbar reġistri ta' bastimenti jagħmilha priorità għal pajjiżna biex id-drittijiet u l-kundizzjonijiet tal-baħħara ikunu regolarizzati. Il-ħatra ngħatat lil Bella Baldacchino fuq rakkomandazzjoni tal-membri tal-Grupp tas-Soċjalisti u Demokratiċi fil-Kumitat Parlamentari dwar ix-xogħol u l-affarijiet soċjali. Intant l-Ewroparlamentari Marlene Mizzi ġiet appuntata bħala l-kelliem ewlieni tar-rapport dwar l-assigurazzjoni fuq diżastri naturali u diżastri magħmulin mill-bniedem. Dan ir-rapport ser jiffoka fuq l-ispejjeż li qed jaffaċċjaw il-kumpaniji tal-assigurazzjoni madwar l-Ewropa. Mizzi qalet li l-kumpaniji tal-assigurazzjoni għandhom ikollhom il-kapaċità meħtieġa biex jikkumpensaw lil persuni li jkunu vittmi ta' diżastri naturali. Din kienet l-ewwel kariga uffiċjali li ngħatat Marlene Mizzi minn meta ġiet eletta fil-Parlament Ewropew.